Is-Sindku Laburista ta' San Pawl il-Baħar Alfred Grima stqar bl-iktar mod ċar li mhux qed jippjana li jerġa' jikkontesta l-elezzjoni li jmiss tal-Kunsilli Lokali. Dan il-pass se jkun qed jieħdu l-aktar minħabba l-fatt li l-Gvern naqqas il-poteri tal-Kunsilli Lokali f'dawn l-aħħar snin. F'intervista li kellu mal-Malta Independent huwa saħaq li bil-kontra ta' dak li tgħid il-liġi ta' Malta, illum il-ġurnata l-awtonomija tal-Kunsilli Lokali m'għadix teżisti. Bi Grima jilmenta li l-Kunsilli Lokali għandhom nuqqas ta' indipendenza u dan qed iwassal għal aktar burokrazija. Is-Sindku Laburista jitkellem ukoll dwar l-iżvilupp eċċessiv li qed iseħħ fil-lokal tiegħu. Fil-fatt San Pawl il-Baħar hija fost il-lokalitajiet li għandha rata għolja ta' applikazzjonijiet għall-ippjanar. U Grima jispera li għatfadal tama ta' rimedju għal din il-problema ta' bini bla rażan li laqat li din il-lokalità u nħawi oħra f'pajjiżna, fejn sqar li Malta se tibqa' taffaċċja effett negattiv jekk mhux se tittieħed azzjoni b'mod immedjat. Huwa qal il-pajjiż sħiħ għandu problema kbira fejn jidħol l-iżvilupp. Kien hawn fejn appella għal iktar regolamentazzjoni dwar l-għoli tal-bini, kif ukoll għal aktar spazji miftuħa għar-residenti. Huwa tefa' dawl fuq il-fatt li bħalissa din lokalità qed tingħata fondi għal popolazzjoni li skont l-NSO tlaħħa 33,000 persuna. Iżda fi kliem is-Sindku din iċ-ċifra mhijiex korretta, hekk kif San Pawl il-Baħar hemm tal-inqas 45,000 resident permanenti. Għalhekk dan qed iwassal biex din il-lokalità tirċievi 900,000 euro inqas fondi minn kemm suppostinata. Dawn iċ-ċifri qed jirriżultaw fil-problemi ta' skart minħabba li s-sistema tal-ġbir tal-iskart mhux qed taħdem għal din il-lokalità. Apparti dan hemm ukoll nuqqas ta' infurzar kawża ta' nuqqas ta' dixxilpina u anke minħabba nuqqas ta' pulizija f'din il-lokalità.